Minn stharrig li jagħmel il-gurnal L-Orizzont jirrizulta li d-dokumenti li saret referenza lihom mill-blogger Daphne Caruana Galizia u warajha mill-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil inkitbu fi żmien meta Manfred Galdes kien imexxi l-L-Fiau, it-taqsima awtonoma li tanalizza s-settur finanzjarju bil-poteri li tinvestiga. Manfred Galdes irriżenja minn chairman tal-L-Fiau fil-bidu tas-sajf tas-sena li għaddiet. Ir-rapport tal-Orizzont jgħid li għalkemm Manfred Galdes ħalla lil min jinqeda bir-riżenja tiegħu u jabbina mal-Panama Papers li ħarġu xul qabel daqs li kieku Galdes telaq għax għamel rapporti li ma ġewx segwiti mill-pulizija, is-sekwenza tal-ġrajiet turi mod ieħor. Jirriżulta li Manfred Galdes telaq mill-L-Fiau wara li sar magħruf li kien diġà innegozja ma' kumpanija privata biex jingħaqad magħha. Il-kumpanija Ark Group daħlet biex issegwi eżerċizzju ta' compliance ta' bank lokali. Meta kien għadu fl-L-Fiau, Manfred Galdes kien diġà qed jiġi indikat bħala konsulent tal-kumpanija Ark u kien propju meta sar magħruf dak li kien qiegħed jinħema li Manfred Galdes irriżenja mill-L-Fiau. Ir-rapport tal-Orizzont jgħid li huwa etikament inaċċettabbli li uffiċjal jitlaq minn pożizzjoni biex jieħu pożizzjoni oħra ma' kumpanija li potenzjalment seta' tkun investigata mill-istess uffiċjal. Ir-rapport tal-Orizzont jgħid ukoll li dan jitfadel ikraħ fuq l-integrità tal-investigazzjonijiet li seta' mexxa l-uffiċjal jew l-entità tiegħu. Ar minn hekk isostni r-rapport tal-Orizzont il-kumpanija Ark Group li Manfred Galdes spiċċa d-direttur tagħha wara li telaq mill-L-Fiau tinkludi fiha Ark Fiduciaries li hija liċenzjata mill-Awtorità Servizzi Finanzjarji biex taċċetta trustee bħal dawk li semmew fil-Panama Papers. Skont ir-rapport tal-Orizzont Ark Fiduciaries issemmiet fil-Panama Papers ukoll bħala l-intermedjarja ta' Faxi Limited, il-kumpanija li kienet inkorporata f'Jannar tal-2011 u ntemmet f'Ottubru ta' 4 snin wara, jiġifieri fl-2015. Minn stharrig li jagħmel L-Orizzont jirriżulta li Faxi Limited kienet irreġistrata fil-British Virgin Islands. Għalkemm Manfred Galdes investiga nies li semmew fil-Panama Papers mill-istħarriġ li għamlet L-Orizzont ma jirriżultax li saru investigazzjonijiet minn Manfred Galdes fuq il-kumpanija Ark li tagħha wara spiċċa direttur. Lanqas jirriżulta li saret investigazzjoni dwar kumpaniji Maltin imsemmija fil-Panama Papers. L-Orizzont jgħid li Manfred Galdes għamel rapporti fuq Konrad Mizzi, Keith Kembri u Brian Tonna. L-Orizzont iżid li l-aħħar rapport mexxih jumejn biss qabel telaq mill-L-Fiau. Fit-tmiem ir-rapport L-Orizzont jiżvela li jeżistu komunikazzjonijiet illi Manfred Galdes kellu ma' nies fil-politika fl-istess żmien li kienu ħerġin il-Panama Papers.